Min ifarfara fuq it-tobba min jgħid li hu kontra l-abort, min jistħi jitkellem dwaru min jagħmel skont li jgħidulu. Din hija s-sitwazzjoni tal-Kabinett ta' Roberta Bela rigward il-liġi tal-abort u l-emenda li Bela stess irid jilleġisla. Emenda illi anke esponenti kbar tal-Partit Laburista bħal ex-Ministru President Emeritu Mara Louise Colero Preka flimkien ukoll mal-ex deputat mexxej Laburista Joe Brincat qed jgħidulu illi hija waħda vaga u li se tkun qed iddaħħal l-abort mill-bib ta' wara. U wara illi Net News staqsa fost oħrajn lill-Ministru Clyde Caruana jekk jaqbilx mal-abort jew le, b'Caruana jgħidilna illi huwa jagħmel skont kif jgħidlu l-Partit tal-Labor, kif ukoll staqsejna lill-Ministru Falzon illi farfara fuq il-professjonisti mediċi sabiex sussekwentament qal illi ma jaqbilx mal-abort iżda xorta waħda jagħmel kif jgħidulu. Trid darba Net News staqsa lill-Ministru Miriam Dalli domanda sempliċi li lin mill-kwistjoni preżenti. Jekk taqbilx mal-abort jew le. Inti taqbel mal-abort iva jew le? Jiena weġibt kemm il-darba dwar dawn il-mistoqsijiet, l-emenda li qed tiġi diskussa bħalissa kif diġà qed mhijiex dwar l-abort u nkunu qegħdin nagħmlu żball jekk inkunu qed inħaltu. Mill-emenda jien qed nistaqsik jekk inti taqbilx iva jew le. Kemm il-darba qed il-pożizzjoni tiegħi din l-emenda mhijiex dwar l-abort, I will not engage fuq din il-kwistjoni dwar abort għaliex dak li qegħdin niddiskutu mhux l-abort nkunu qegħdin nagħmlu disservizz jekk inħaltu żewġ affarijiet flimkien. Net News kompla jinsisti ma' Miriam Dalli sabiex twieġeb jekk hi għadix tal-istess fema li kellha lura fl-2016, jiġifieri jekk hiex kontra l-abort. Bil-Ministru Dalli tħossha skomda għal kollox illi twieġeb sempliċiment iva jew le fuq suġġett illi spiċċa fil-quċċata tal-aġenda tal-Gvern mingħajr m'għandu mandat dwaru. L-ex-deputat Michel Burista Joe Brincat qed jgħid illi din l-emenda se ddaħħal l-abort. Francesco, jiena kont ċara ħafna u r-risposta tiegħi tajtielek. Francesco Catania, għal Net News.